Ninsabu bħalissa sa ġewwa l-uffiċċji tal-Għelm minn Welfare Department. Kif rajtu sissa fil-għodi bdew il-ġurnata billi jarmaw l-ambulanza jaraw li ma jonqosha xejn? Godrick iżur il-klieb li jkunu hawnhekk residenti, dawn ikunu hawnhekk temporani, ikunu inġabru ġew ikkurati u jkunu hawnhekk sabiex jissabilhom home aħjar, dinja aħjar aħjar. Hawnhekk ġewwa dan l-uffiċċji jkun hawn in-nies li qed jagħmlu xogħol intern, ikun hawn xi ħadd li joħod telefonati meta tidħol xi kol, xi ħadd ikun qed idur il-gazzetti biex jara jkun hemm xi rapporti ġew fuq l-annimali u xi ħadd ieħor qed jilloggja il- calls kollha l-inspections li jkunu saru. Il-officers ikunu qed jiddiskutu kif ħajqattaw il-ġurnata. Jidher li Godrick daħal ukoll, allora ħammorru mill-ewwel intelfu l-Godrick u naraw eżatt x'ġara. Godrick. Bħalissa daħlet ukoll għall-ambulanza, ġo hemm xi kelb mhux qiegħed sew, ġo mar sa skala, ħammorru nsibu dawk li huma xogħol fuq l-ambulanza llum u ngħidulhom biex imorru mill-aktar fis ħajja telqu issa. Mela aħna ġejjin magħkom ukoll, mela ħammorru ħa naraw eżatt. Wara l-briefing, tlaqna mill-uffiċċju tal-Għelm il-Welfare u nżilna mar sa skala nfittxu l-indirizz li tatna Sinjura li ċemplet. Wara xi dawriet fl-erja, innexxinna nsibu l-post u ħarġet is-Sinjura li ċemplet tilqana. Qaltilna li mhux l-ewwel darba li nserta xi inċidenti simili u oħrajn nar. Il-kelb li ġabret laħqet tagħtu xi medikazzjoni ħafifa għax kien ittajjar minn karozza u kellu problema f'għajnejh. Għamiltu l-daqqa mill-kiel ma m'għandix biex indajtaħ. Mela Jason, il-kelb inġabar is-sinjura ġabritu wara li ttajjar minn ġo triq. X'ha jiġri issa? Mela sta ġbarni ħana bħal ma rajtu moħbu ħant il-vett, jiddeċid il-vett x'għandu bżonn isiru ma jsirux. Ħanibgħu sejri indritt minn hawnhekk. Mela aħna mmorru magħhom issa għalant il-vett u grazzi lis-sinjura li għamlet dalat verament tajjeb li ġarbet dal il-kelb għax kieku spiċċa f'nofs it-triq ġewwa main road ħażabbar u x'hekk qegħdin min jaf x'kien ikun id-destin tiegħu. Dr. San Bezzina, il-lum għatta ġata mellin imil welfare u kas li daħal da kienħi telefonata dan il-kelb it-tajjar apparentament fi triq mejnu l-ħazzabbar u marna nġbruħ. Ovvjament ġibni ħantek issa biex naraw waza ċandu u mandux. Fidejk? Alright, mela, naħseb jikdem u xħet narab li għanti. Alright, okay. Is-sinjura li ġbarni ħmin għanda għaltina li ma kilx apparentament. Ta' fu meta t-tajjar għaltilkom? Il-bira, ok. U kelb ta' triq. Ok. Kien qed titimgħu, sinjur li ċempi lilkom? Jidher għadu żgħir fl-età anke qed għandu snienu. Alright, sabi, alright, qalbi miġu hemmhekk. Għandu snienu bojot u mhux maħmuġin, ġifieri daw dejjem stima tal-età peress li ma jkunniex history fuqhom. Bħala kondizzjoni ġenerali ma jidhirx illi qed ħażun. Għandu ħafna dinja li ovvjament
għaddaqqa li għala, għandu xie breċa unek. Uvi għandu problema kbira unek fuq il-witch. Li konna namlu zgur, konna nżommu ħmana, ħalli jintuħ il-lopju biex nkun nistaw niżamnaw l-għajnieħ taħt il-lopju. Il-raġuni hija ovvjament għalli xi huwa miġuħ. Nippruvaw naraw nistgħu x'insalvaw ilu, okej, dik ovvjament hija l-ewwel priorità, però jista' jkun illi ikun tilifa. Għaliex peress li jkun għadda l-ħin, jekk iċ-ċirkolazzjoni ma tkunx tajba jista' jkun illi l-għajn ikun tilifa. Tidher illi hemm il-ħsara fil-għajn għaliex ix-xuttatlu u hemm anke ħafna nefa. Okej. Issa nagħmlu lu dettalji intuħ isem, okej, għax biex għaliqas ikonna referenz għax din hija waħda mill-problemi li konna peress li jkunu annimali li m'għandhomx sit. Okej, xorta rridu ntuhom isem biex ikun individwu ovvjament għax irridu insegwu l-każ tiegħu u jkollna file tiegħu. Dos, każ li ovvjament m'hemmx tagħmel inevitabbli jitlef għajnejh, x'jiġri f'dak il-każ imbagħad? F'dak il-każ ovvjament inoperawh, okej, kollha titneħħa. Ħafna drabi l-dinja l-fortuna kbira li għandna bl-annimali jadattaw ruhom tajjeb ħafna. Okej, jiġifieri bħala kwalità ta' ħajja jkun kapaċi jgħix pjuttost normali bil-bdil li hum fadallu. Mbagħad ovvjament l-iktar oġġett importanti jekk forsi jirnexxielu isibhom. Anke peress li jkun kelb ta' triq diġà mhux l-ideali, okej, il-klieb ma jadattawx ruhom biżbi daqs il-qtates fit-triq diġà hija ħajja ħafna iktar diffiċli u l-karozzi kif qed intaraw huma l-ikbar periklu għalihom. Naħseb iktar minn nofs il-pazjenti li naraw, jiġifieri klieb ta' triq narawhom minħabba li jkunu ttajru. Kieb li tajnih l-isem ta' Pentel, jekk tawh l-ismiet għand il-vet, issa ħallejni hemmhekk, ħallejni sa biex naraw kif ħajgħaddi. Però kif ħajkun eżatt, ħanaraw il-ġimgħa d-dieħla. Ħanaraw kif għadda Pentel, jekk tilef x'għajnejh xi ħaġa li tatni qafsta għall-kbira, u ħanaraw ukoll kif ħadkompli il-mawra tagħna mal-Animal Welfare Department. Dan kollu l-ġimgħa d-dieħla. Waqt li qegħdin hawnhekk, ġew xi nies ukoll biex jieħdu xi kittens magħhom.